biss kwistjoni ta' żmien sabiex fil-programm qribek nitkellmu wkoll dwar l-infrastruttura. Bil-proġetti infrastrutturali li għaddejjin madwar il-pajjiż kien naturali li dan ikun wieħed mis-suġġetti li nistħarġu fih fil-programmi tagħna. Għalhekk, illum ser insegwu fejn qed isir l-investiment u x'hemm maħsub għaż-żmien li ġej. Mhix sorpriża, kienet il-wegħda ewlenija tal-Partit Laburista meta s-sena l-oħra mar quddiem il-poplu għat-tieni mandat biex imexxi l-gvern. Għedna li ser ninvestu 700 miljun f'7 snin biex darba għal dejjem nindirizzaw l-isfida infrastrutturali fuq it-toroq ta' pajjiżna. Infrastructure Malta hija aġenzija imwaqfa mill-gvern ftit tal-ġimgħa ilu bliġi fil-Parlament. Infrastructure Malta ħadet ix-xogħol li qabel kien jagħmel id-Dipartiment tat-Toroq illi xogħolha huwa illi tieħu ħsieb illi tagħmel manutenzjoni u tapgredja it-toroq kollha tal-pajjiż. Investu fl-infrastruttura tagħna wkoll mhux biss għall-ekonomija tan-numri imma għan-nies. In-nies illi ilhom snin twal jistennew li quddiem il-bib tagħhom issir triq għall-ewwel darba. Jew in-nies illi ilhom imorru jħabbtu l-kunsilli lokali tagħhom 10, 15, 20 sena u l-kunsill dejjem jgħidlu bir-raġun nifhmu l-kunsilli. Isma' m'għandniex flus biex nagħmlu għal xejn qed tiġi tistaqsina kull xahar, kull sena. In-nies jaraw ix-xogħol li jkun għaddej fit-toroq, jinnotaw id-devjazzjonijiet ta' traffiku meta meħtieġa u ma' kull ġimgħa li tgħaddi jibdew jaraw proġett jieħu l-forma tiegħu, iktar lanes, tarmak ġdid u inqas traffiku. Iżda qabel wieħed jasal sa hemm, irid isir xogħol preparattiv li mhuwiex żgħir. Għalkemm jekk qed nitkellmu fuq proġett enormi bħal marsa u triq residenzjali l-kobor huwa differenti, ċertu tħejjiet iridu jsiru dejjem u xorta waħda. Ma' waħda mill-periti ta' Infrastructure Malta tkellimna dwar dan il-proċess. Daw il-proġetti jitilqu bsejħa l-offerti li tkun tiġi kompilata minn ovvjament Infrastructure Malta. Aħna nibdew bi preparazzjoni tad-disinn. Dan il-proċess jieħu ftit fit-tul għax ikun hemm konsultazzjonijiet varji. Wara dan ix-xogħol kollu li jiġi integrat fid-disinn, nibdew il-proċess mal-Planning Authority kif ukoll mal-ERA. Kif ukoll li konna il-Road Safety Audit Committee ukoll li kun qiegħed jissalvagwardja u jiġbed l-attenzjoni fuq ċertu nuqqasijiet li forsi jkunu xieraq li jiġu adattati wkoll għas-sigurtà dejjem tat-toroq tagħna. Wara li noħorġu bid-disinni prinċipali li ovvjament dejjem huma flessibbli għall aġġornamenti wara l-konsultazzjonijiet li jsiru, aħna jkollna laqgħat regolari ma' kunsilli lokali fejn ovvjament dawn ikunu jafu il-bżonnijiet ta' dik il-komunità li jirrappreżentaw u allura mill-feedback tagħhom nkunu nistgħu nintegraw ċertu adattamenti fid-disinn tagħna. Il-bidla li saret f'dan is-settur hija ta' wens għall-kunsilli lokali il għaliex għal diversi snin sabu quddiem wiċċhom ilmenti. Ilmenti mingħand ir-residenti li ħabtu l-bibien tal-kunsilli lokali iżda dawn tal-aħħar ma kellhomx biżżejjed riżorsi għalihom. Ħdimna ħafna mal-gvern ċentrali sabiex isiru daw proġetti li jammontaw għal miljuni ta' euros li il-poplu taż-Żurri ilu jistennihom għal bosta snin. Qatt ma sar xejn, issa qed isir kullimkien. Aħna nippruvaw nieħdu l-issues kollha li jistgħu niltaqgħu magħhom fuq is-sit, però xi ħaġa dejjem sadvarja meta naslu fuq il-post. Dejjem ħajkun hemm dak id-differenzi li tittadatta lihom imbagħad b'mod responsabbli dak il-ħin u dejjem għall-fini tal-ġid tal-proġett u tal-ġid komuni biex kemm jista' jkun jibbenefika kulħadd. Però meta tiġi biex tadatta tittara daqsxejn li tibqa' fil-limitazzjonijiet ukoll
tal-ambjent ta' dan il-proġett, forsi partikolarment bini residenzjali fejn ikun irid isir forsi ċertu twessieħ u niltaqgħu ma' issues ta' espropriu fejn ikunu jridu jintlaħqu ċertu agreements li forsi jieħdu ftit ta' żmien ukoll. F'din l-ewwel sena u nofs jiena ma ddejjaq xejn illi niġbed widnejn kemm l-awtoritajiet u l-entitajiet governattivi kif ukoll anke tal-kuntratturi u min jiddeliverja x-xogħol meta ma żammewx mad-deadlines. U naħseb illi n-nies bdew jinnutaw kif triq qiegħda tibda u tispiċċa issa. Ix-xogħol kollu li qed isir huwa parti minn wiegħda elettorali li jagħmel il-Partit Laburista qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, dik li jibdel wiċċ il-pajjiż b'investiment ta' 700 miljun euro fit-toroq tal-pajjiż. U għaliex għandna gvern li jwettaq dak li jwiet, llum il-ġurnata nistgħu nivvjaġġaw minn post tal-ieħor u naraw xogħlijiet għaddejjin bla wafqien. Onestament, m'għandix kliem biżżejjed biex nirringrazzja lill-Gvern Laburista illi bis-saħħa tiegħu qed isiru dawn il-proġetti dawn it-toroq kollha fil-lokal tagħna. Konnilna snin twal nistennew biex isiru ċertu toroq li kienu jintużaw ħafna mir-residenti tagħna. Irridu naraw pereżempju kif nżewġu aħjar il-sbuħija ambjentali, il-kwalità ambjentali ma' xogħlijiet infrastrutturali. Infrastructure Malta għandha pjanijiet biex tagħmel xogħlijiet infrastrutturali fuq toroq kemm residenzjali kif qed nitkellmu kif ukoll fuq toroq arterjali. Bħalissa għadna fl-aħħar fażijiet tat-tieni phase ta' Marsa flyovers fil-ġimgħat li ġejjin nibdew it-tielet fażi. Il-fażi fejn nibdew naraw il-binji ta' flyovers. Għandna wkoll pjanijiet biex nirranġaw it-triq taċ-ċimiterju Vjal Santa Luċija illi ir-roundabout ta' Santa Luċija se tgħaddi triq minn taħta kompletament. Hemm pjanijiet ukoll illi nagħmlu it-triq ta' Buqana. Għandna it-tender li qed tiġi evalwata. Għandna wkoll bħalissa għaddej xogħol fuq triq ta' Ċawsli, triq Bormla. Għaddej ukoll xogħol fuq triq tal-Balal. Dawn huwa ftit mill-pjanijiet illi għandha Infrastructure Malta fil-futur immedjat. Ma dawn il-proġetti kbar hemm ukoll dawk li huma wara l-bib ta' residenti, dawk li jagħmlu differenza ta' kull filgħodu meta familja toħroġ għall-iskola, jew fil-għaxija meta bniedem jasal mix-xogħol. Se jsiru 25 kilometru bħala parti minn din l-ewwel sejħa li se tkun segwita minn oħrajn li diġà qed ikunu mħejjin. L-infrastruttura minn nifisha wkoll qed titjib il-kwalità ħajja, ġifieri jekk aħna jirnexxielna b'toroq aktar siguri imqar insalvaw il-ħajja ta' persuna waħda, aħna nkunu kburin. Apparti minn hekk, jekk aħna nistgħu intaffu il-problema l-isfida tal-konġestjoni tat traffiku, qed ngħinu lin-nies illi ovvjament jistgħu jivvjaġġaw post tal-ieħor mingħajr dik il-frustrazzjoni u f'inqas ħin. Imbagħad hemm min tagħmlu differenza ħafna iktar diretta. Għandna 160-170 triq f'pajjiżna illi dawn qatt ma saru. Mela fix-xhur tas-sajf il-familja tidħol id-dar minn ġo trabijiet, fix-xhur tax-xitwa il-familja tidħol id-dar minn ġo tajn. U aħna qed ngħidu dawk fl-ewwel tliet snin għandhom jingħataw priorità u jsiru. Infrastructure Malta ftit tal-ġranet ilu ħarġet sejħa l-offerti biex 120 triq madwar il-Kunsilli ta' Malta jingħataw wiċċ ġdid fejn hemm bżonn ħajbidlu l-servizzi, il-bankini biex dan ikun l-ewwel grupp ta' toroq illi jiġu kompletament mibnija. Hemm il-pjanijiet ukoll biex fi ftit ta' xhur oħra nerġgħu noħorġu batch ieħor ta' toroq simili.
Ma dawn hemm toroq li diġà saru fl-aħħar 18-il xahar u sindki ta' lokalitajiet diversi jitkellmu b'sodisfazzjon. Rajna wkoll vjar ix-Xarolla li kważi tlestiet minn kollox, rajna wkoll triq ħalfar u wkoll triq l-imqabba. Dawn huma tliet toqroq maġġuri li l-poplu ta' Żurriq jgħaddi minnhom mhux il-poplu ta' Żurriq biss imma l-poplu li jiffrekwenta wkoll lejn Birzebbuġa lejn ħalfar. Bħala sfidi li ntaqgħu magħhom dejjem qed insibu għajnuna mill-gvern għas intendi il-kunsilli lokali ikollhom kemm ikollhom flus dejjem irridu l-għajnuna tal-gvern u s-sapport tal-gvern huwa 100%. Jiena qed inħoss il-feedback tan-nies qed ikun pożittiv ħafna. Aħna prattikament konna minsijin hawnhekk għal-laqgħa tarmak. Issa fil-pjan għadu għaddej xogħol pereżempju triq ta' Ċawsli qegħdin fl-ewwel fażi li dalwaqt tkun lesta jidher li kollox miexi kif suppost. Hemmhekk se apparti li se jkun hemm triq għall-karozzi se ningħataw ukoll lejn minnhom li se tkun pedonali kif ukoll ċiklisti. Aħna qatt ma konna ħankunu kapaċi żgur naslu biex nagħmlu dawn il-proġetti kbar fejn jissemmew 4 miljuni somom kbar bħal dawn. Jiġifieri il-Kunsill issa bil-flus li jkun se jibqalu, aħna se nkunu qegħdin naraw illi nsebħu aktar il-żoni fejn rikreattivi. Ma dan wieħed irid iżid toroq rurali fejn beda u qed ikompli jsir investiment ta' 15 miljun euro, inkluż fawdeġ li wkoll igawdi mill-proġett ta' 700 miljun euro. Fil-fatt anke l-bdiewa u r-raħala li naħa ta' ħalfar ħadna fondi wkoll mill-Unjoni Ewropea sabiex isiru toroq rurali li llum il-ġurnata qegħdin jitgawdew ukoll mill-bdiewa u r-raħala. U fejn hu l-proġett hemm koordinazzjoni u ħidma kbira. Meta tagħlaq it-toroq biex tirranġhom se jkollok sfidi u se jkollok challenges mas-sewwieqa. Aħna nippruvaw kemm jista' jkun illi l-toroq jingħalqu x-xogħol isir bil-lejl meta jkun possibbli. Għandek ukoll l-isfidi ta' toroq residenzjali fejn inti kollok toroq li jridu jinqalgħu mill-qiegħ, inti kollok nies li joqogħdu f'dawk it-traqat, allura ikun hemm ċertu sfidi biex il-residenzi ta' dik it-triq tiskomodhom mill-inqas. Għandek sfidi oħrajn ta' koordinament, li tikkoordina ma' servizzi, ma' l-Ena Malta fuq il-cables, ma' l-water services fuq l-ilma u d-drenaġġ, ma' l-kumpanija tal-komunikazzjoni fuq l-infrastruttura tagħhom. Ġielu wkoll ikun hemm sfidi ta' heritage li jinsab fit-toroq bħalma kellna fil-każ ta' Xarolla pereżempju li kien hemm skoperti fit-triq li tawwa l-iżmien biex dan isir. Għall-inkonvenjent ovvjament tar-residenzi. Iżda kif jgħidu, ma jkollux sfidi, min ma jagħmel xejn u dan il-gvern beħsiebu jagħmel ħafna. F'dak li għandu x'jaqsam is-7 snin investiment ta' 700 miljun ħalli nagħmlu t-toroq kollha ta' pajjiżna, m'hemmx dubju li dik hija l-mira tagħna u jiena konfint li ser naslu. Nistgħu ngħidu li Żurriq illum huwa storja ta' suċċess rigward infrastruttura għaliex dan ix-xogħol ilu sabiex isir is-snin u fl-aħħar il-ħolma tiegħi bħala sindku kif ukoll tal-Viċi Sindku u l-Kunsilliera tagħna saret realtà. Għaliex konna idna niġu mwedin għal snin twal li ħajbda x-xogħol iżda qatt ma sar. Dan ifisser għan-nies li ħajnaqqas il-pollution u ħajnaqqas iktar it-traffic. Jiena nemmen illi permezz tal-Aġenzija l-ġdida l-affarijiet qed jimxu ħafna ħjar. Gbura ħafna li Gvern Laburista ħaseb għan-naħa tas-Sawt, ħaseb għan-nies ta' wara l-mina, ħaseb biex jagħti wkoll dinjità għaliex wara kollox
il-ċittadin dik li jrid. In-nies bdiet tirrispondi diġà b'mod pożittiv, ġifieri n-nies illum taf li hemm gvern li għandu pjan ċar, illi għandu rrieda politika, illi għandu l-flus għax l-ekonomija ippermettiet, ħalli da kollu jagħmlu. M'hemmx dubju li dan huwa suġġett li qatt irridu niddiskutuh fil-futur qrib. Fi ftit xhur oħra min jaf kemm toroq se jkunu qed jingħataw ġdid u għalhekk aħna se nibqgħu qribek, se nibqgħu nwasslu r-riżultat u l-prodott finali f'dan l-istess programm. Sa dan it-tant niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla dikom it-tisliet tiegħi l-ħadd it-tajjeb.